Il-ġrajja tal-21 ta' Settembru 1964 meta Malta ħadet l-indipendenza mir-Renju Unit tfakret b'ċerimonja li jaqdet flimkien lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż quddiem il-monument tal-indipendenza fil-Furjana. Il-President Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Robert Abela u l-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech poġġew fjuri f'riġlejn dan il-monument li sar 35 sena ilu u xogħol l-iskultur Gianni Bonnici. Fl-istess ħin minn tefa ta' ġebla bot il-forzi armati sparaw salut ta' 21 tir minn 4 kanuni ta' preġju manifatturati qabel it-tieni gwerra dinjija. Aktar qabel fl-għodwa tas-Sibt l-Arċisqof Charles Scicluna mexxa pontifikali fil-Konkatdrali ta' San Ġwan. L-Arċisqof niseċ l-omelija fuq 3 frażijiet li ħarġu minn fom San George Preka. Wara x-xewqa li jittalba grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla, issir it-talba ta' kulħadd brat il-ħajr lil Alla għal ġrajiet li sawru l-istorja tal-pajjiż, il-ġmill naturali li żejjen il-pajjiż bih, tal-fidi li ġab San Pawl u ta' tant Maltin li taw ħajjithom għal ġid ta' art twelidhom. Mil-banda l-oħra l-Arċisqof Scicluna qal li għandna nitolbu maħfra lil Alla ta' kemm il-darba ma rejniex apprezzament biżejjed għall-wirt naturali u storiku ta' meta r-reba saret il-velenu li jmexxina, tal-arroganza u l-korruzzjoni, tal-vjolenza fil-kliem u fl-emil u ta' kemm il-darba l-barrani ġi sfruttat. Riflessjoni oħra kienet fuq it-talba Sinjur Alla jien għandi bżonnok u rabata mal-kisba tal-indipendenza politika u istituzzjonali meta l-Maltin għażlu li jirrikonoxxu rwol fejjidi tar-reliġjon, tal-libertà reliġjuża u tal-kult u ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. L-Arċisqof issellef frażi oħra li kien ħobb jgħid San George Preka, l-appell tiegħu biex in-nies ikunu ħbieb tal-Evanġelju, biex fakkar li dan ifisser li l-persuna għandha tħobb dak li ħabb Ġesu bħall-umiltà, il-paċi, l-imħabba u l-fqir u tistmer dak li stmer Ġesu bħall-arroganza, il-gideb u l-vjolenza. L-Arċisqof awgura li ċelebrazzjonijiet ta' anniversarji bħal ta' 60 sena tal-indipendenza u l-50 sena ta' Malta Repubblika f'Diċembru li ġej jgħinu lil poplu jikber fl-umiltà biex jaħdem flimkien waqt li jiffaċċja l-isfidi li ma jonqsu qatt. Jalla din l-art ħelwa, l-om li tatna is-sima, tkompli titaxxa bl-oħla dawl li biħmu lej lila int li bbist. ħares mulej il-Malta kif dejjem int ħarist. Il-programm uffiċjali tal-indipendenza jinkludi kunċert f'Dar il-Mediterran mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta li se jixxandar fid-9 tal-lejla fuq TVM.